Il-Korporazzjoni għax-xogħol u taħriġ l-ETC fl-aħħar xhur nidiet il-Community Inclusive Employment Scheme li permezz tagħha kellhom jiġu impjegati persuni b'diżabilità mal-kunsilli lokali. Iżda minkejja li diversi persuni li urew interess f'din l-iskema applikaw u ġew magħżula, jidher li mhux ċar min se jħallas għax-xogħol li se jagħmlu dawn il-persuni. Skont l-ETC din l-iskema hija ntiża biex tnaqqas l-inugwaljanza li l-persuni b'diżabilità jiffaċċjaw biex isibu fejn jaħdmu. L-ETC kienet qalet li x-xogħol huwa l-massimu ta' 3 snin bil-ħlas ikun ibbażat fuq il-paga minima nazzjonali maħduma fuq bażi prorata skont is-sigħat illi l-persuna b'diżabilità taħdem. Minkejja illi saru l-intervisti u ġew ingaġġati persuni b'diżabilità mal-kunsilli lokali, l-istess kunsilli ma jafux min se jħallas għal dan l-impjieg. L-istess kunsilli kienu taħt l-impressjoni li hemm fondi pubbliċi allokati apposta. Iżda minħabba sitwazzjoni anomala inħolqot dan qed jiperikola l-ingaġġi li saru. Dan qed iħasseb mhux ftit il-Partit Laburista. One News tkellem ma' Justyne Caruana, il-Kelliem għall-familja tfal u persuni b'diżabilità. Il-Gvern ħabbar xi xhur ilu li kellha tinħareġ skema li kellha titħaddem permezz tal-ETC flimkien mal-Kunsilli Lokali. Inqala d-diffikultà li minkejja li kien hemm min applika l-iskema u intażel għal din l-iskema li rrid ngħid li hija skema għal persuni b'diżabilità, jidher li hemm problema għaliex ħadd ma jaf min se iħallas lil dawn il-persuni tax-xogħol li qed jagħmlu. Da kollu qed joħloq inċertezza għal persuni b'diżabilità li kienu taħt l-illużjoni li ser jaħdmu jipparteċipaw din l-iskema u issa spiċċaw f'din is-sitwazzjoni. Da ċertament ma jixraqx lil persuni b'diżabilità u jimmina bisħieħ id-drittijiet tagħhom. Il-Partit Laburista għalhekk qed jitlob kjarifika mill-Gvern u l-awtoritajiet ikkonċernati sabiex tiġi eliminata l-inċertezza li nħolqot tal-persuni b'diżabilità li ġew ingaġġati mal-kunsilli lokali permezz ta' din l-iskema tal-ETC. Jidher li waqt li l-Gvern għamel ħafna kjass dwar din l-iskema li għalkemm qalet fil-15 ta' Novembru li għadda, huwa ċar li din saret bl-ghagla u minghajr pjanar u inqas allura ġew allokati fondi għaliha.